Kont inqum fl-4 ta' filgħodu, naqa' minn ġo s-sodda, nikolli pillola lesta fuq il-komodina, niġbora bil-sini, mbagħad not mal-art nistennija taħdem. Ġifieri kont tiblaħħa taqa'. Naqa' minn ġo s-sodda l-ewwel. L-ewwel taqa' minn ġo s-sodda apposta. Għax ma kellekx għażla oħra spiċna. Ma stajtx nagħmel hekk, niżel saqajja u nqum. Kelli l-pillola lesta nlestija mill-ġurnata qabel bil-pilloli l-oħra. Kont nlesti l-malja, t-shirt, sandli. Kont nirromblek, naqa' minn ġo s-sodda, niġbor il-pillola. Bil-sienek? Bil-sienek u l-bżieq. Blaħa nistenna. Fuq darek mal-art. Jew Xint wild tal-ostja bro. fuq wiċċiex nistax indura l-fuq dari. U mal-ewwel kienet taħdem il-pinnola? Sija wara. Mbagħad kont nittrasforma. Kont maġna dak iż-żmien taf li għandi kienet il-belt ta' 32 kilos. Waħda ta' 24. Kont naqbadhom meta waħda. Niklinjhom. Nippressjhom 3 darbiet. Nagħmel front squat 3 darbiet. Niżilhom. Su xej. Kont terġaj bdejt jisni. Dik kienet l-ewwel ħaġa li kont tagħmel darba ġismek kien jaqbad jirrispondi? Le, dik kien kell tistieq s-sikkitata. Dik dik eżempju ta' dak li kont nagħmel. Ma dita fil-ħodu fl-4 taħdem nilbes il-malja malaj bes t-shirt mur il-garage kelli surfboard norbota nitlaq. Nikolli l-arloġġ nissettija għal sija u nofs. Kont kull darba li bda jdoq nitla u niplu l-oħra. Kull darba li mort s-surfjajt. Mela, tlaqna?